11 ottubru 2012, il-Knisja Kattolika tfakkar żewġ ġrajiet gbar fl-istorja tagħha. Tal-ewwel seħħet 50 sena qabel, meta ġwanni 23 fetaħ il-Konċilju Ekumeniku Vatikani Tieni. L-oħra ġrat 20 sena qabel meta ġwanni Pawlu Tieni ippubblika l kategizmu tal-Knisja Kattolika. Fi'r realta soċjali ta' dawk iż-żminijiet, b'mod speċjali dik ta' żmien il-Konċilju, wieħed seta' ilma forma kulturali wahdanija. Kien żmien li fih ħafna kienu jaċċettaw is-sejħa li l-istess kultura kienet tagħmel għal fidi u għal valuri spirati minna. Iżda llum bħal donnu li f'bosta oqsma ta' soċjetà dan madux il-każ għaliex fihom tinħas kriżi profonda ta' fidi Li jaffetwat li l-hafna nis. Minnkejja dan kollu, anki l min tal-lum għadhom iħossu fjom għax ġewini. U għalek bħal-mara sammaritana għadhom u koll imorru maġemp il-bir bit-tama li jġorbu mill-lil-maħaj li johroċ minnu. Fid-dawl ta' dan kollu, Il-Papa Benedittu 16 ħabbar li bejn il-11 ottubru 2012 u l-24 ta' novembru 2013 setkun tkun għal Knisja Kattolika sena ta' fidi. U dan, bil ħsieb li titqanqalf kull min jemmen, il-xewqa kbira li jistqar l fidi tijaw b-mod b'konvenzjoni mġedda, b'fiduċja u b'tama f'Ottubru tal-2011 il-Papa publika l-ittra apostolika Porta Fidei li fija fisser kif bil-mamudija jimfeta ħbib għal kull nisrani li darba jitħol minnu uwa jati bidwa l-vjaċ li du jimxieħ tul ħajtu kolla. Dan uwa il-bib tal-fidi. Għalek, il-fidi mish aktar oġġett jow kwalita li jena għandi jow -mandiś iżda hija qabel xejn mixja li tibda u tissaħħaħ permezz tas sagramenti ta' dħul tiegħi fil-ġisem ta' Kristu u tintembis fil-mewt. Meta aħna ngħaddu għal ħajja ta' dejjem frott tal-qawmin ta' Kristu mill-imwiet. Għan-nisrani, il-fidi hija l-istqarrija tat-twemmin tiegħu falla wieħed fit-tlet persuni. Il-Missier li fil-milja żmien baat li libnu għas-salvazzjoni tana, ċesu Kristu li bil-misteru tal-mewt u l tiegħu feda li d-dinja, l-Ispirtu Santu li mex li Knisja matul li żminijiet waqt li nistennew li l-mulej jerġa' fil glorja Iżda minn barra li jgħat u il-fidi għan nisrani jgħu koll esperienza personali ma ġesu il-nifsu. Sam il-bidu tal-ministeru tijaw bħala suċessur ta' Petru, Benedittu 16 tkellem dwar il-ħtieġa li niskopru mil-ġdid il-vjaċ tal-fidi, bħala dak il-ferħ u l-entuzjazmu ġdid li nsibu fil-laqatana ma' Kristu. Flomelija li għamel fil-quddisa tal-bidu tal-pontifikat tijaw, u għakin xebbaħ din il-mixja tal-insara madik tal-poplu lu ludi, il-barra mid-deżert u lejn l-art tal-ħajja. Ħafna drabi jġri li l-insara jithazbu ħafna dwar il-konsegwenzi soċjali, kulturali u politiċi tal-impentaħħom. Fil-waqt li kompli jassumu li ju evidenti li l-fidi ta' mel-parti mil-ħajja tas-soċjetà. Iżda fil-realta, mux bis ma nas sumu dan, imma ħafna drabi u miċħut apertament. Ma nistawx nħallu l-merħ jisir blatoma jew li dawl jinheba kien wissa l-papa. Kien il mħabbar minn xizmien qabel li fil-11 ta' ottubru 2012 u koll se tibda tiltaqa ġewwa Ruma l-Assembleja Ġenerali tas-Sinodu tal-Isfijiet biex tiddiskuti l evangelizzazzjoni ġdida għat tixrid tal-fidi. Blażla ta' din it-tema, Benedittu 16 riet li dan is-sinodu ikun opportunità oħra li li l knisja tagħmel żmien ta' riflessjoni u tiskopri mill-ġdid il-fidi tagħha. Iżda din is sena tal-fidi mħabbra mill-Papa prezenti, miex l ewwel darba li l-Knisja ġiet imsejħa biex din l-esperjenza. Fl-1967, il-Papa Pawlu VI ukoll biex jikkommemora 19 il ċentenarju mill-martirju tal-Apostli Pietru u Pawlu, ra li anke de kien kienem opportunità li fija l-Knisja kollha tagħmel stqarrija tal-istess fidi li għalija kienu taw ħajjithom iż-żewġ postli. Meta għazel il ħamsin anniversarju mill ftuħ tal-konċilju bħala l-bidu koll tas sena tal-fidi, Benedittu 16 rriti fakkar aktar minn qatt qabel li Vatikan it-tini kien grazzja kbira motija li l-Knisja tas seklu 20, għalix fil kidbit tijaw li l-lum għadhom ma xejn mill-valur u l-ġmil tagħhom, nistawin insibu l-boxla li turinax direzzjoni jihdu nieħdu fis seklu li għadu għet jibda. Il-Papa reġa saħaq kif kien għamil koll ftit wara l-elezzjoni tijaw bħala suċessur ta' Pietru, illi jekk ninterpretaw unwet uħ b ġust, allura il-konċilju jistaj kollu l-għawa meħtieġa għat tiġdid kontinwu tal-Knisja. dan it tiġdid tal-knisja iseħħu koll permetz taċxida li jatu bħajjitom dawk li jemnu. Bl-istess eżistenza taħħum fil-dinja, l-insara u mamseħa biex jirradjaw il-kelma tal-verita li ħalli l-naġesu. Għal-kem il-knisja ija addisa, fiħdana għandaw koll il midinbin Għalek tinħtieċ li kolla kemmi għatt ma teħda penitenza u ġeddet li l nifisa Il-knisja bħal wieħed fard barranija tkompli l-mixja taħħa fost il-persekuzzjonijiet ta' dinja u l-konsolazzjonijiet talla. U tħabbar il-passjoni u l-mewt tal-mulej sa' ma' jieġi. F'dan id-dawl, is sena tal-fidi jasejħam il-ġdijt biex nikkonvertu b'mod autentiku lejn Kristu il-feddej wahdini ta' dinja ir rabta ta' sinodu tal isfijiet dwar l-evangelizzazzjoni u l-bidu ta' s-sena tal-fidi mish kombinazzjoni ċirkostanzjali ta', ta zewġ dati li ħabtu fl-imkien. Pala parti mill konverzjoni li l-insara jeħtiġilom jamlu matul din is sena waqt li juma jiskopru mill ġdid il-ferħ tal-fidi, Em il ħtieġa immediata li huma jikkomunikaw b'entuzjazmu lill-oħrajn. Anki l-lum, bħal fl-immodi, Kristu jibatna fit toroq ta' dinja biex inxandru l-Evangelju tiegħu lil ġnus kollha tal-art. Bimħabtu u jiġbet li nies ta' kull ġenerazzjoni. F'kull żmien li l knisja u b'mandat li hu dejjem ġdid, javdala fideja xandir tal-Evangelju. Illum ukoll tinħassi l-ħtieġa għal impenn ekleżjali aktar qawwi għal evangelizzazzjoni ġdida. Meta jum wara liħor dawk li jemnu jiskopru mill ġdid imħabtu, l-impenn missjonarju tagħhom jikseb qawwa u ħeġġa li ma jidbilu. Fl-istess waqt, Il-fidi t-gberfina mux biss meta neħxuwa bħala esperienza tal-imħabba l-irċevejna, izdaw koll meta nikkomunikaw din l-esperienza ta' grazzja u ferħ lill-oħrajn. It-wassalna biex natu l-frott, għax t-wessal l-ubna bit-tama u ta'milna kapaċi natu xida li ta' til-ħajja. Fl-istess waqt, tiftaħ il-qalb u l-moħ ta' dawk li jisimaw u jwieġbu għall-istedina tal-mulej biex jilqaw kelmtu u jisiru disċib il li Il-fidi tigber u tissaħħaħ biss billi nemnu. Ma jemx possibilita oħra biex inkunu ċerti għajr dik li nintel u dejem aktar fi dejn dik li mħabba li dejem tikber. Għax lajn taħħa u n-nifsu. Is-sena tal-fidi se tkun ukoll okkażjoni ta biex l-insara jżidu ċ-ċelebrazzjoni tal-fidi fil liturgija li li u b'mod partikolari fl-Ewkaristija li l li lejha ħares il-Knisja. U fl-istess waqt ilajn li minna tieħu l-enerġija kollha tagħha. Fl-ittra apostolika tiegħu Benedittu 16 wara wkoll ix-xewqa li x tal-ħajja ta' kull min jemmen tikber u sir aktar kredibli. Kull min jemmen għandu jiskopri mill ġdid il-kontenut ta' dik il-fidi li jistqar, dik il-fidi li jitċelebra, dik il-fidi li jgħat u dik il-fidi li bija jitlob. Danu l-impenn li kull min jemmen irrit jamlu tijaw, specialment matul din is sena Imbad, Il-Papa kiteb dwar laqda għawija li jem bejn lat li biħahna nemnu u l-kontenut li naqblu dwaru. emtri li tista tajna nifmu baktar profondita mux biss xfija l-fidi imma u koll dak lat li biħ niddeċidu li nafdaw ruħna bisħiħ u b'libertà fidejn alla. Fi klim l-Apostlu Pawlu l-Rumani, wieħed irid jemmen f'qalbu imma jeħtieġ l koll jistqar b'xufteħ. Mhux biżejjed inkunu nafu l-kontenut ta' dak li nemnu, imma wkoll li qalbna fejn jinsabu l-affarijiet l-aktar eżis għalina, trid tkun miftuħa għal grazzja biex inkunu nistgħu nidħlu fil-fond u nifmu li dak li tħabbar linna u l-istess kelma talla. Fl-istess waqt l-istqarrija bil-fom turi li l-fidi titlob xida u impenn fil-publiku. In-nisrani għatmandu jaħseb li t-twemmin u xieħħaġa privata. Minnaħal-ohra, oħra sabiex aħna l-insara nkunu nistaw natu l-konsens għal dak li nemnu, u essenzjali l-inkunu nafu xinu dak li għetnemnu fih f'dan it tarif sistematiku tal-kontenut tal-fidi tagħna, il-koll nistaw insibu għajnuna prezzjuża u indispensabli fil-katekizmu tal-Knisja Kattolika. Feħ, insibu ir rikkezza tat talim li l-Knisja laqet, ħarset u offrit matul l-2000 sena ta' storja tagħha. Mill-iskrittura sa' mis-sirijiet il knisja mill l-lima ta' teologija sal-qaddisin li eħxu matul is sekli Il-katekizmu joffri tifkira dejjema tal-ħafna suriet li bijom il-knisja meditat il-fidi u mxiet il-qoddim fil-dutrina taħħa biex ċertezza lil l-min jemmen fil-ħajja tiegħu ta' fidi. Alek, jajt il-Papa Benedittu 16, il-sena tal-fidi għandat tkun għalina u koll impenn biex nerġaw niskopru u nistudjaw il-kontenut fundamentali tal-fidi, l-insibuħ miġbur b'mod sistematiku u organiku fil-katechizmu tal-Knisja Kattolika. Illum, aktar minn qabel, il-fidi għaddejja minn sensila ta' mistoqsijiet, ġejjin minn mentalità li nbidlet u li għetijis il-kizbit fil-qasam xjentifiku u teknoloġiku bħala ċertezzi ta' raġuni. Madankollu kollu, il-Knisja qatt ma turi li bejn il-fidi u xjenza autentika ma jista' jkun hemm ebda konflitt. Għaliex, il-mira ta' tnejn li huma, anki jekk minn toroq differenti, i li jaslu għal verità Matul din is-sena huwa importanti ħafna għalina li nerġaw naddu mit triq tal-fidi tagħna li fija nsibu l-misteru kbir tan nizġa bejn il-qdusija u d-dnub. Matul dan iżmien jeħtiġinna nżommu ħarsitna fuq Ġesu Kristu li minnu tibda u fih tintemm il-fidi tagħna. Il-fidi waslet l Marija biex tilqa l-kelma tal-Anġlu u temmen li kienet rom waqt li tibqa' verġni bil-ħila tal-fidi tagħhom, l-appost li ħallew kollox wara biex jimxu wara li mallem. Bil-ħila tal-fidi, id-dixxib li l ewwel komunità miġbura madwar it talim tal-appostli fit talb fit ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija, fil-qsim ta' kull ma kellhom biex jagħmlu tajjeb għal bżonnijiet tal-aħwa. Bil-ħila tal-fidi, il-martri ta' uħajitum biex jieġdu għal verità tal-Evangelju li kien l U tom il-ħila jgħatu l-akbar don tal-imħabba billi ħafru lil-min i Bil-ħila tal-fidi, irġilu nisa konsagraw ħajitum l-Kristu billi ħallew kollox biex jiexu fis-sempliċità tal-Evangelju l-ubidjenza, il-faqar u s-safa li huma sinjali konkreti tal-istennija tal-mulej li dal-waqt jasal. Bil-ħila tal-fidi, ħafna nsara wedu li jaħdmu bris il-ġustizja biex jiexu fħajitom il-kelma tal-mulej. Li ġi biex jħabbar -jie il-ħelsien mil-jasar u jati sena ta' grazzja għal kulħadd. Bil-ħila tal-fidi taħħom, matul is sekli irġilu nisa ta' kuleta' li jisimum jinsab miktub fil ktieb tal-ħajja, stqarrew izbuħija tal-mixja wara l-mulej ġesu, kull meta kienu jissejħu biex jatu xieda ta' twemmin nisrani taħħom. Fil-familja, fil-professjoni, fil-ħajja publika, fil-qadi tal-karizmi u ministeri li għal-jom kienu msejħin. Aħna u koll, bil-ħila tal-fidi billi narfu b'mod ħaj lil mulej Ġesu li jinsab preżenti f'ħajjitna u fl-istorja. Lejn tmim littra apostolika tiegħu, Benedittu 16 juża klim l-Apostlu Ġagbu biex jistaqsi x'iswaħuti li weħet jgħid li għandu l-fidi jekk ma jurix fl-emil tiegħu. Jaqgħu tista' salvaħ din il-fidi? Għalek, il-fidi minar imħabba ma tatix frott, u l-imħabba minar fidi tkun biss bħal sentiment għaddej l kollu mid-dubju. Fidi u mħabba u ma meħtijġa t-nejn għax wahda t-permetti l-loħra t il-mixja taħħa. Fi zminijiet imqalba u spiss diffiċli li anki l-istess knisja t-insab għaddeja minnom, u għabiss bil-fidi tħana fi Kristu li nixbu ċertezza li bi għanħar sub lejn il-futur u lejn il-garanzija tamħabba vera u li tibqa għal-dejjem. Kliem l-Apostlu Petru jitfala ħardija ta' dawl fuq il-fidi. Għandkom għax tifirħum għar jekkissa għal-ftidżminiħor jieħtiġilkom toqodu għal-ħafna provi. Għal-maddeb li jintem jaddi mill-prova tan-nar, ek ta' il prova l-fidi ta'kom biex ikun jistħu ila tasal għal-tifħir, għal-gloria u għal-ġieħ meta jider ġesu Kristu. Lilu, għal-kem marajtuħx, intom tħobbuħ. Fieħ, għad li jissa minntom x-tarawħ, intom Fieħ? Intom tifirħu b'ferħ glorjus li ma jistax jitfisser waqt li tiksbu l-frott tal-fidi ta'kom li is-salvazzjoni ta' ruħkom.